Qatt ktibt ismek fuq xi ħajt? Jew fuq il-bank tal-iskola, jew fuq id-dar tas-siġġu tal-karozza tal-linja, jew sprejjajt xi tpinġija pastaża fuq xi ħajt pubbliku? Jew issir ċifli xkun f'nofs triq biex minn għalik tidher cool? Il-vandaliżmu għandu ħafna ċuħ, graffiti, tkissir, ħmieċ, ħruq, sabotaġġ, virus tal-kompjuter, lista infinita. U taħt dawn l-ċuħ, il-lista ta' motivazzjonijiet varjata ħafna wkoll. X'inhi l-idea li tivvandalizza xi ħaġa? Pereżempju, ġieli smajt b'xi żvastika impinġija fuq l-oqbra tal-lut jew xi ħruq ta' proprjetà? L-iskop mibeda razzjali, intimidazzjoni. Jew kull darba li jkun hemm summit tal-G8, mijiet ta' protesti li jagħmlu ħerba, fil-mira tagħhom ifittxu l-vetrini tal-ħwienet, banek u postijiet li jissimbolizzaw il-qawwiet kapitalisti tal-punent. Motivazzjoni politika, protesta. U jekk filgħodu tqum b'musa ta' mħabba lejn pajjiżek u tmur tikteb Malta tal-ġen ma' bib il-belt, forsi l-motivazzjoni tkun patriottika u jista' jkun imma x'inhu ikun għad vandalu għax skont definizzjoni sempliċi, il-vandaliżmu mhu xejn ħlief il-vjolazzjoni ta' proprjetà pubblika jew privata. Jekk tkun vandalu, tmur il-ħabs. F'ċertu pajjiżi hemm pieni ħorox ħafna għal kull forma ta' vandaliżmu, inkluż il-graffiti, li saħansitra jistgħu jitfgħu il-ħabs għal ammont ta' snin. Hawn Malta, jekk int vandalu, il-liġi ssib tarfek f'kapitlu 9 tal-Kodiċi Kriminali. Jekk taħraq posta b'posta, tista' teħel 10 snin ħabs. Jekk tagħmel dannu fuq xi kanen jew oġġetti f'subways, tista' teħel multa ta' mill-inqas 5 liri u tista' teħel ukoll sa 3 xhur ħabs. Imma l-graffiti ma jistax ikun tip ta' arti. Xi kultant ukoll u anke forma ta' espressjoni jekk trid. Ftakar tikka fil-ħajt ta' Berlin qabel waqa' fuq in-naħa tal-punent, il-ħajt kien mimli graffiti, b'akkużi għal restrizzjonijiet sovjetiċi, ftit metri l-bogħod fil-vant ta' tama tal-futur. F'dal każ, it-tpinġijiet fil-fatt kienu tollerati bħala marka ta' demokrazija u ta' libertà ta' espressjoni. Tant li meta waqa' l-ħajt, in-nies żammew biċċiet minnu bħala rikordju. Però ġeneralment, il-graffiti meqjusa bħala forma ta' tniġġis, speċjalment f'żoni fejn il-graffiti huma simbolu ta' preżenza ta' gangs violenti. Fil-pajjiżi Skandinavi, f'Singapore, fil-belt ta' New York u f'postijiet oħra ma jittolleraw l-ebda graffiti. Fl-Istati Uniti, fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi l-ewwel qabel kollox, it-tnaddif tal-graffiti jiġi jiswa biljuni ta' dollari fis-sena. Li ma kien l-ara vandalu li qatt seħħ. Fuq livell internazzjonali, forsi wieħed mill-ar ta' dal-aħħar snin kien meta fl-2001 it-Taliban kissru żewġ statwi kbar tal-Budda fl-Afganistan. Hawn Malta fl-istess sena, il-vandali daħlu l-imnajdra u qelbu, kissru u pinġew il-graffiti. Xokk kbir li ħadd ma stennieh u li wassal biex it-tempji ikunu protetti b'mod aħjar. Ftit xhur ilu għad vandalu ieħor meta nqerdu 3000 siġra u Malta. Għal-kurżità, il-vandali dejjem kienu jeżistu. Propjament, il-vandali kienu tribù Ġermanika tat-tieni seklu wara Kristu. L-istudjużi tal-istorja jinsistu li l-vandali ma kienux aktar slavaġ minn tribujiet oħra. Mura jgħidilhom ma xiex kellu jibqa' jiġi assoċjat isimhom.